Il-ħadd filgħodu l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mari Luis Colejro Preca għamlet żjara lill-anzjani missirijiet li nsabu rikoverati fl-isptar San Vincenz de Paul. Il-Ministru daret u tkellmet mill-qrib ma' uħud mill-anzjani li min-naħa tagħhom wara l-qudiesa tal-ħadd bdew il-ġurnata b'mod differenti. Bejn xi ċajta u diskursata qasira, il-Ministru Colejro Preca qasmet xi rigali lill-anzjani għall-okkażjoni ta' Jum il-Missier. Għal din l-okkażjoni kien hemm preżenti wkoll il-membru parlamentari Anthony Agius De Celis. Tkellimna mal-Ministru saqsejnija xi jfisser għaliha Jum il-Missier. Għal xi ħadd bħali li tliftu ifisser ħafna affarijiet u propju l-preżenza tiegħi dal-għodu huwa propju għalhekk biex dawk biex ngħaddi l-messaġġ li min għandu l-missier u għadu ħaj jagħmel minn kollox ħajgawdih. U allura ġejt hawnhekk ukoll biex jien nixxerja l-missierijiet li hawnhekk ta' ħadd ieħor fl-assenza li m'għandix il-missieri miegħi. Tkellimna wkoll ma' xi anzjani fl-isptar San Vincenz de Paul li dal-għodu kienu qed jistennew biħġarhom iż-żjara tal-Ministru. Saqsejnihom xi tfisser għalihom din il-ġurnata speċjali. Jum il-missier huwa speċjali jum. Speċjalment minn għandu missieru mejjed. Issa inti għandek tfal, jiġu jarawk hawnhekk Kuljum tista' tajtija. Ma ngergerx minnhom jisejlek dak ir-raġel. Ġejjin flash ta' nofsħalija, biex joħorġuk. biex joħorġuni. U fejn sejrin sabiħ? San Pawl, għax it-tifel joqgħod San Pawl. U inti papa? Jena Ta' kemm? ħamsa Ħallum tkun qed tistenna li jiġi jittawlulek nassumi. minnhom It-tfal. kuljum. Tfal għandi, missier m'għandix imma. Ma xtela żmien twil ilu. U ovvjament ġurnata bħallum timmissja. Naturalment, immissjaħ is-sena kollha. Sinti missieru għandek it-tfal, jiġu jittawlulek hawnhekk. Kull meta jistgħu jiġu. Ma nistax ingerger. Issa ħafna affarijiet hu li jimmissier ta' tliet tfal Taljani jgħixu l-Italja. U bħallu naħseb timmissjom imma l-itfal, u ġveru. Ħafna. Jittawlulek matul is-sena? Jittawluli. Ispettaw il-palma. Palma ispettajtu. Kummenti li ħalluk bla kliem u li ġaluna nidħlu f'qoxorna fuq kollox nintebħu li ir-rispettu l-imħabba ta' Jum il-Missier għandhom ikunu is-sena kollha u mhux biss darba fis-sena kull tielet ħadd ta' Ġunju meta niċċelebraw Jum il-Missier.